Jumejn ilu l-Aġenzija Internazzjonali Moody's niżlet l-opinjoni tagħha dwar l-ekonomija ta' pajjiżna bi skaluna oħra, minn A2 għal A3. Dan wara li l-istess aġenzija f'Settembru li għadda kienet diġà naqset ir-rating ta' pajjiżna minn A1 għal A2. B'din l-aħħar reviżjoni l-isfel fir-rata ta' kreditu pajjiżna spiċċa fil-11 post minn 17 pajjiż membru taż-żona euro. Fl-istess pożizzjoni ta' pajjiżna hemm l-Italja li fl-aħħar sigħat uffiċjalment daħlet f'riċessjoni ekonomika. Spanja, pajjiż li l-esperti qed ibassru li wkoll jinsab miexi lejn riċessjoni u li għandu mal-5 miljun persuna bla xogħol, għandu wkoll l-istess rating ta' pajjiżna. Warajna hemm biss 4 pajjiżi: l-Irlanda, Ċipru, il-Portugal u l-Greċja. L-Irlanda, l-Portugal u l-Greċja fl-aħħar xhur kellhom ilkoll jitolbu għajnuna ta' biljuni kbar ta' euro, riżultat tal-falliment ekonomiku u finanzjarju li sabu ma' wiċċhom. Moody's naqset ir-rating ta' pajjiżna minħabba l-problemi ta' dejn u minħabba li qed tbassar li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna ser ikun anqas minn dak previst mill-Gvern. Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek ma ċċettax l-aħħar reviżjoni l-isfel ta' Moody's u waqt li esprima ruħu bħala diżappuntat żied li din ir-reviżjoni ma kienx ġustifikabbli.